L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-profeta Baruk. Neħħi minn fuqek Ġerusalemm, ilbies il-vistu u n-niket tiegħek. U ilbes għal dejjem id-dija tal-glorja ta' Alla. Ilbes mantar il-ġustizzja ta' Alla. Qiegħed fuq rasek id-diadema tal-glorja ta' Alla ta' dejjem. Għax Alla qed juri sbuħitek lid-dinja taħt ix-xemx. Alla jsemmik għal dejjem, slim tal-ġustizzja u glorja tal-qima ta' Alla. Ġerusalemm itla fil-għoli u ħares madwarek lejn il-vant. Ara l-uliedek miġmuwa minn fejn tinżel ix-xemx sa fejn titla' għall-kelma tal-Qaddis, ferħana li Alla ftakar fihom. Telqu minn għandek bil-mixi, imkarkra mill-ledewwa. U issa Alla se jġibhomlok, merfuqejn fil-ġieħ bħalli kieku fuq tronijiet is-slaten. Għax Alla ordna, jitniżlu l-muntanji għolja u l-għoljiet ta' dejjem, jintlew il-widien u titwitta l-art, biex hemm Iżrael jimxi l-qudiem bla tfixkil ta' xejn taħt il-ħarsien ta' Alla. U l-foresti u s-siġar tal-fwieħa jixħtu dellhom għal fuq Iżrael bl-ordni ta' Alla. Għax Alla jmexxi lill-Iżrael ferħan b'dawl il-glorja tiegħu, imsieħba mill-ħniena u l-ġustizzja ħirġa minnu. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali. Kbir femilu il-Mulej magħna. Meta l-Mulej reġġa' lura lill-imjasra ta' Sion, konna qisna mitlufa f'ħolma. Imbagħad bid-daħk intela fomna u blajat ta' ferħ il-sinna. Kbir femilu il-Mulej magħna. Imbagħad bdew jgħidu fost il-ġnus, kbir femilu l-Mulej magħhom. Kbir femilu l-Mulej magħna u aħna bil-ferħ intlejna. Kbir femilu il-Mulej magħna. Biddel Mulej xortina bħal widien tan-negeb. Dawk li jiżraw fid-dmuħ jaħsdu blana ta' ferħ. Kbir femilu il-Mulej magħna. Huma msejrin imorru jibku, iġorru ż-żerriegħa għaż-żrieħ. Iżduma u ġejjin lura, jiġu bana ta' ferħ, iġorru l-qatet f'idejhom. Kbir femilu il-Mulej magħna. It-tieni qari. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostolu lill-Filippin. Ħuti, nitlob dejjem ferħan fit-talb tiegħi għalikom minħabba s-sem li intom ħadtu fix-xandir tal-Evanġelju mill-ewwel jiem sal-lum. Jiena żgur minn dan li dak li beda din l-opra tajba fikom iwassala għat-tmiem tagħha sa ma jasal il-jum ta' Kristu Ġesu. Iva jixid li Alla kemm jien miġbut lejkom bil-qalb ta' Kristu Ġesu. U jien dan nitlob l-imħabba tagħkom tikber u toktor dejjem iżjed bl-erf u b'kull den biex tistgħu tarfu tażlu l-aħjar u mbagħad tkunu safja u bla ebda ħtija fil-jum ta' Kristu, mimlijin bil-frott tal-ġustizzja li ġejja permezz ta' Ġesu Kristu għall glorja u l-foħrija ta' Alla. Il-kelma tal-Mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Fis-sena 15 tal-ħakma ta' Tiberju Ċesari, meta Ponzu Pilatu kien gvernatur tal-Ludija, Erodi, tetrarka tal-Galilija, ħoħ Filippu, tetrarka tal-artijiet tal-Liturija u tat-Trakonija, u Lisanja, tetrarka ta' Abileni,
Fi żmien meta l-uffiċċju ta' qassis il-kbir kien fidejn Anna u Kajfa, il-kelma tal-Mulej ġiet fuq Ġwanni bin Zakkarija fid-deżert. U ġie fl-inħawi kollha ta' madwar il-Ġordan. Ixandar mamudija ta' ndiema għal maħfra ta' dnubiet, kif hemm imniżżel fil-ktieb tal-profeta Eżajija. Leħen ta' wieħed jgħajjat fid-deżert. Ħejju t-triq tal-Mulej, iddrittaw il-modijiet tiegħu. Kull wiet jintela, kull muntanja u għolja titbaxxa. Il-modijiet mawġa jiddrittaw u t-triqat imħarbta jitwittew. U l-bnedmin kollha jaraw is-salvazzjoni ta' Alla. Il-kelma tal-Mulej.